Fil-bidu tal-kampanja Miliet Flimkien kelli l-esperjenza sabiħa li nisma' it-tfal tal-iskola primarja ta' San Ġwan jagħmlu pageant ħelu. Kien hemm wieħed minnhom Ġetro li jagħmel il-pritka u waqt li l-pritka ta' Ġetro it-tfal għamlu wkoll il-mima ta' dak li kienet jirrakkonta dan it-tifel. U bdew irrakkonta l-miliet miż-żjara tal-Anġlu Gabriel lil mamà ta' Ġesu lil Marija. F'din iż-żjara l-Anġlu Gabriel lil Marija jgħidilha żewġ kelmiet importanti ħafna. Jgħidilha la titbżax u jgħidilha wkoll il-mulej miegħek. Qatt nirrifletti ftit fuq dawn iż-żewġ kelmiet. Jiena nixtieq nipproponihom għal dawn l-istaġun tal-miliet u tal-Epifanija. Il-mulej, l-ewwel kelma li jagħtina hija kelma ta' kuraġġ, jgħidilna la tibżgħux. Il-ħajja għandha in-negattiv tagħha, għandha l-isfidi tagħha. Kultant iġib il-mart, kultant iġib id-diżappunti. Il-mulej jgħidilna la tibżgħax. Imma mhux din biss l-aħħar kelma, jgħidilna wkoll jiena miegħek. L-Anġlu Gabriel lil Marija jgħidilha il-mulej miegħek. Tantu hekk li l-profeta Iżajija meta jitkellem fuq it-tarbija ta' din ix-xebba jagħtiha isem Emmanuel, Alla magħna. Il-miliet ifakkarna mhux biss li m'għandniex għalfejn nibżgħu għaliex m'aħniex weħedna, imma Alla huwa magħna. Imma li aħna wkoll għandna nagħtu din il-kelma lil xulxin. Kemm tkun ħaġa sabiħa li meta nawguraw lil xulxin il-miliet ħin is-sena tajba mimlija risq u barka. Inkunu qegħdin nifhmu biex ngħidu l-xulxin la tibżgħax, aħna miegħek, il-mulej miegħek. Nawgura lil kulħadd li ngħixu din l-esperjenza tal-preżenza ta' Alla li huwa magħna f'dan l-istaġun sabiħ tal-miliet u nappella biex aħna nkomplu niċċelebraw l-istaġun tal-miliet sa trereh. Il-miliet sa trereh. Nawguralkom kull barka.